Iż-żgħażagħ kif ukoll il-familji li jgħixu fl-Arb Founders se jkunu jistgħu jkomplu jkattru l-għarfien u l-potenzjal tagħhom bl-aħjar mod possibbli permezz ta' taħriġ ġdid li jirrelata diversi suġġetti. Dawn is-sessjonijiet ta' taħriġ se jkunu qegħdin isiru f'ċentru ġdid imsejjaħ l-Meeting Hub b'investiment ta' 120,000 euro minn fondi Ewropej. Il-proġett tmexxa mill-Kunsill Lokali, l-Għada Mużikali Viżitazzjoni kif ukoll Poljana Side Accountancy and Tax Consultants. Is-Sindku tal-Arb David Apap Aġust qal li dawk li ħajattendu dan iċ-ċentru ħajkunu jistgħu jaqsmu l-idejat tagħhom. Dan il-proġett huwa proġett ta' Meeting Hub li ser iservi sabiex nagħtu servizz lill-familji u lill-żgħażagħ familji ġodda u żgħażagħ li jistgħu jkunu fi problemi kif ukoll iservi ta' post fejn jiltaqgħu u anke jaqsmu u jxerjaw idejat u anke prattiċi ma' xulxin. Il-Ministru Għawdex Klint Kamilleri qal li l-għan tal-proġett huwa li l-qoddim isiru attivitajiet soċjali u rikreattivi. Għaldaqstant anke ir-raħal tal-Arb ser ikun qed jibbenefika b'mod dirett issa minn fondi Ewropej għal aktar faċilitajiet għal residenti ta' hawnhekk, għal familji ta' hawnhekk u anke għal attivitajiet u bżonnijiet oħra li proprju permezz tal-proġett ser ikunu jistgħu jsiru hawnhekk ġewwa din il-lokalità. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li dan il-proġett qed isir taħt skema bl-isem ta' tiġdid lil-Għawdex mill-programm Leader. Dawn il-fondi huma mezz kif aħna nwasslu il-fondi b'mod dirett fil-qalba tal-lokalitajiet u naraw li jkunu ta' għajnuna biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies.